ħobbu u obodu dan huwa Karl Stanjo Navarra. Hello, Carl. How are you? Tossok Spanjol? Assolutament. Laqas Greek. Laqas Greek. 100% Malti. Għatlu, let's work to get you elected Prime Minister. Dak il-preċis kelmi. Għalli, welcome aboard. 3 o'clock, ġifiri, innaħa tijak, ġifiri, 3 fuq skont l-arloċ. Incoming, b'bax jirasek u vera, ma nafx kif semaħħa imma mortar tiġi minn raqbi fuq rasek. Ġifiri, jekk ma toqgħodx attent għal kollox, ċejt, inti mejjet, dew da postijiet li ma tridx tiċċanzja. Bit waħda jitlaq mill-istering, jaqbad il-naħa ta' qoddim tal-Kalashnikov u jolli għal fuq. Bil-blit l-oħra jaqbad il-pistoli, jispara lejn mill-ġol windscreen għal qoddim u jisuq fl-istess ħin. Lil-kollega tijak, għet iżomlu l-intern biex ma jaħlax. Jena kont ksirta minn maħħom, għalix niftakar meta konna ċempilna l-ura għednilom isma ġraddi traġedja. L-ewel respons tal-ewel persuna li kelmitna, apparti li kiet intom orrajt, isħan ibatu li kamera ma' nieħor. Għallissa tara kif ħanafas il-gow tal-aħbar tijak. U mux bitċajtet najdlek, l-influenza tad-dinja skont l-aħbar. Kif appena jitfa illi l-fiduċa tal-Bank Ċentrali Ewropew marret għant il-Griegi biex jittihom is-saħħa, dak reġa' ta' fiduċa immedjata l-investituri u tara l-vleġeġ tilajn il-fuq. Iva, naqta ħammorru. Le, da għalek jaraw fil-program ta' ġan ikonu nġildu, taf li għalek ċewna fuq radio.